Inselmulkom u nilqakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa ħammorru fejn ħammorru. Imkien ħanaraw min minna tnejn jiżbalja l-iktar. Dik biċċa xogħol. Ejna jdex nagħmlu, żex nagħmlu counter u naraw min vera jew l-iktar żbalji, araw di. Tep ngħidu li dab tqedet solennament mix b'kun jom Triq iż-żellieqa u l-ora ma nafx jisimha. ma' korsija oħra fi Vjallu u subscribe. Subscribe. Jaqaw. Ovvjament kien hemm F'dawret ħalaxa l-Gudja u Wiet. Iva, ħanitkellmu dwar triq it-turisti buġibba. Ħares li l-mikrofon għameljen. U bil-bini mill-ġdid tal-pont li minn fuqu dil-art Kien ġibba tajba fernu pieċi. Bħalifsa u tar-roti tar-rot Ma eżagerazzjoni, pastas li ġelu jissil dak li jkun. Tara naqad minn xi xnaddi tajni. ħannurukom kif anka jizbalja. Min? il-wit disa junctions illi jaħatu għal triq nitħax disa mux seba. Sinta seba mill-junctions li jaħatu għal Johnny. Hekk mela, Santer. Erba kossi irranġati u Inti d-delleta mill-li jek. Sostanzjali mis-sistema tal-elettriku ta' mal. U għawnek ninsabu eżaf f'nofs it-triq fejn qabel kienaw il-Knisja Parrokjali tal-Kalkarji. Such fun. Such fun! Ettara? Kultant taħrab li nara. Pero inti anka ħalqek jibda jitħawweċ u l-affarijiet li tagħmel vera strambi, eh? Mhux vera. Mhux vera. Illi ħajt. Laqjat f'post li vera tir-bombi jattinduna. Pero mhux l-effef ħaġa, tifilmja fit-toroq, bal-istorbju ħafna affarijiet. U anka fl-istudju bekk ikollok xatt bħal daqqiegħed fil-kamra. Għaliex? Dwar il-proġetti li infrastructure. Imma nist John. Min oħra hemmhekk? Ejja? John. Taħseb il-birsbek it-tek-tek? Qed isir ukoll titjib fil-banki. Arralu. All right, nista. Isma. Da, Stanley on Dolio. Li għal jiprofa janem. U li għal jamel l-istorbju. Bħajabtu. Ġieli, jek taqbda id-daqqu, ma kunx tista' tiqaf titħaq. Il-tartarun. Tżelleċ il-make-up kwa. Da. Nafar fejdu l-jum il-mejtina. Ejja. Bdiet. Xħan itħadni. U dan ġeli jaqla bl-arbi u kol. Ajwa, araħ kif jitkellem bl-arbi, araħ. Jimxu fuq bankina dejka. Sabiex namlulkom ħajitkam. Ħajitkam?
U b'dawk l-iżbalji ngħidulkom is-sena tajba minn id-Danusan. U minn infrastructure Malta.